Lajbin tas-sottomarin Titan ġibet l-attenzjoni tad-dinja, tant li fuq fhom kulħadd hemm l-ispekulazzjonijiet dwar x'seta seħħ minnu, flimkien mal-5 irġiel li kien hemm fih. One jitkellem mal-professur tal-Arkeoloġija Marittima li mar fuq numru ta' missjonijiet submersible kemm f'Malta u anke barra minn Malta, Timi Gambin. Ewwel nett biex torganizza proġett kbir bħal tniżżel submersible 4 jew 5 kilometri taħt il-baħar, l-loġistika hija kbira, imma l-ewwel ħaġa li wieħed irid jara huwa jew hija l-kwalità tal-sottomarin li qed jużaw fil-proġett. Spjega kif il-komunità ta' nies jew azjendi li jibnu sottomarini li jinżu f'dan il-fond hija żgħira ħafna u jridu jsegwu ċertu standards. Il-komunità ta' nies jew azjendi li jibnu sottomarini li jinżlu f'dak il-fond hija żgħira ħafna, imma hemm ċertu standards li int biex tbih submarine mhux biex tibnih għall-użu tiegħek, imma biex tbih jew anke tikri submarine hemm ċertu standards illi wieħed irid jużhom u jimplementhom. U sfortunatament mill-aħbar li ħireġ dan is-sottomarin ta' din l-azienda kumpanija li kienet tniżżel in-nies fuq it-Titanic dan laqqas ċertifikazzjonijiet ta' safety ma kellu. Meta mistoqsi dwar x'jaħseb li seta' seħħ u jekk jaqbilx mal-vjaġġi li kien imur fuqhom is-submersible Titan, il-professur Gambin spjega kif hu jemmen li filwaqt li wieħed għandu jagħmel esperimenti biex tavvanza x-xjenza din m'għandix issir għad-detriment tal-ħajja ta' ħaddieħor. Meta James Cameron kienet meta bena il-sottomarin tiegħu biex jikser ir-records, niżel f'qiegħ il-baħar waħdu. Ġifri dan kien responsabbli biżżejjed għaraf il-periklu li seta' jkun hemm u niżel waħdu. Ġifieri jiena ma nemminx illi xi ħadd illi bena xi ħaġa li hija daqshekk experimental għandu jniżżel in-nies, speċjalment meta għandek tifel ta' 19-il sena bħajtu kollha qudiemu li tħadd niżlu ġo submarine illi m'għandux ċertifikazzjoni. Mistoqsi dwar il-każ innifsu, Prof Gambin spjega kif jekk seħħ dak li qed jintqal jiġifieri l-implużjoni katastrofika din damet biss ftit millisekondi, tant li dawk abbord qas kellhom ċans jindunaw jew jirreaġixxu għal dak li kien se jseħħ.